266 membru reġistrat ma' dar il-Kaptan ser gawdu minn aktar servizzi ta' rispajt. Dan hekk kif id-dar investit żewġ computers ġodda mamra b'faċilitajiet li ser jgħinu persuni b'diżabilitajiet intellettwali jew fiżiċi sabiex jitalmu u fl-istess waqt jitrawmu jkunu indipendenti. Il-computers huma mamra għal tal-apposta sabiex kull persuna fid-dar ikollha l-opportunità li tagħmel użu minn programmi għal tal-apposta li jinkludu kemm logħob kif ukoll taħriġ ta' ħiliet bażiċi li ma' tagħlim ser iservi sabiex dawk kollha li għandhom il-fakultà illi jaħsbu kif ukoll jassorbu dak kollu li qed jiġri madwarhom ikunu jistgħu jibqgħu jiżviluppaw il-ħsibijiet tagħhom. Tkellimna mal-occupational therapist Josephine Kassar li spjegatilna dwar l-użu siwi li ser jibbenefikaw minnhom il-membri reġistrati f'din id-dar. Kull computer huwa għandu equipment li eżempju għandu keyboards li kollu iktar buttuni ikbar, softwares differenti, softwares iktar faċli li u hemm softwares iktar biex persuna forsi kun jista' jgħix iktar indipendenti, eżempju bħal money skills u hekk. Pereżempju hawnhekk qed tara software ta' persuna li hija pjuttost faċli fejn hi ġast tuża tiklikja il-mouse imma hi fl-istess ħin qed tieħu l-stimulation ukoll waqt li tkun qed tuża l-activity. L-użu huwa kemm ħajusaw bħala ta' rikreazzjoni u anke bħala tagħlim. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Anthony Agius De Celis faħħar din l-inizjattiva li ser tkun qed iżżid is-servizzi ta' rispajt. Huwa saħaq dwar l-importanza li dawn in-nies iħossuhom inklusivi fid-dinja li qegħdin ngħixu fiha llum. Saħansitra anke f'dak kollu li għandu x'jaqsam mat-teknoloġija.